Nagħmlu l-pudina. Issa pudina tikkonsisti f'ħobż, normalment ikun niexef jew kollok xi waħda żejda. Ħobża Maltija mqatta. Ikollna bżonn naqa' sultana jew xi tip ta' frott niexef. Naqra lews għal-wiċċ. Biċċiet ta' ċikkolata. Hawnhekk għandna l-arinġ, għoxur tal-arinġa maħkuk, żewġ bajdiet, naqa' kannella midħun u naqa' żewġ erba' maref zokkor ismar. Issa nurukom il-proċess, u ovvjament għandna bżonn naqra ħalib ukoll. 3 tazzi ħalib. Qed inxarbu il-ħobż bil-ħalib u nħalluh kwarta joqgħod. Hekk qed innafġuh. Qed nafġuh bil-ħalib. Preparaw dish naqra żejt ħalli ma teħilx, hawn min anke jagħmel xi karta strazza. Kif qedtilkom inħalluh joqgħod 20 minuta. Il-ħobż inħalluh joqgħod 20 minuta. Issa, sattant qegħdin nsaħħnu l-forn. Irid ikun 220 grad ċentigrad. U sa xinni toqgħod din ikunna l-forn nsaħħanu lest. 20 minuti issa 3 maref kokkodina. Maref zokkor mill-isfar. Issa kuċċarina kannella. Tfajna żewġ bajdiet ukoll fit-taħlita. Nitfgħu xogħol tal-arinġa. Issa nħawdu dawn it-taħlita kollha. Imbagħad finalment inżidu il-lews, il-ġews min irid u l-sultana, passolina jew il-frott li wieħed għandu. U il-biċċiet tal-ċikkolata wkoll. Iktar ma nħawduhom ma nafġuhom, iktar titħallat it-taħlita u aħjar lura nużaw li maref tal-fidda. Sa kif qedtilkom nitfgħu l-affarijiet l-oħra li baqalna. Biċċiet tal-ċikkolata skura. Issa lews nitfgħu pon jew tnejn basta nħallu ftit għal għandna xott ta' niżetta u nitfgħu ukoll hawn min jitfa'. Qegħdin nċerdu ftit lews fil-wiċċ għall-apparenza u nagħtu dik l-extra crunch isa l-tarmiġa żejt.